F'dawk il-jiem l-att tad-dixxipli kien qiegħed jiżdied. Għalhekk sar xi tgergir mill-Lud Griegi kontra l-Lud, għax dehrilhom li ma kienx hemm min jieħu ħsieb ir-romol tagħhom fil-ministeru ta' kuljum. Għalhekk it-tnax sejħu l-ġemgħa tad-dixxipli u qalulhom: Mhux sewwa li aħna nħallu l-kelma ta' Alla biex naqdu fl-imwejjed. Mela l-aħwa, ħudu ħsieb u waslu minn fostkom 7 irġiel li għandhom isem tajjeb u li huma mimlijin bl-ispirtu bl-erf u nħallu din il-ħidma f'idejhom. U aħna nagħtu ruħna għat-talb u għall-Ministeru tal-Kelma. Dan il-kliem oġob lill-ġemgħa kollha u għażlu lil Stifnu, bniedem mimli bil-fidi u bl-Ispirtu Santu, lil Filippu, lil Prokoru, lil Nikanor, lil Timon, lil Parmena u lil Nikola, proselita minn Antjokja. Lil dawn resquhom quddiem l-Apostli li talbu u qegħdu jdejhom fuqhom. U l-kelma ta' Alla kienet tixtered dejjem aktar. L-att tad-dixxipli kien jiżdied ħafna f'Ġerusalemm u kotra kbira ta' qassisin kienu joqogħdu għall-fidi. Stifnu, kollu grazzja u qawwa, kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad qamu xi wħud minn tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusin, taċ-Ċirinej, tal-Lixandrin u ta' oħrajn minn Ċiliċja u mill-Asja u bdew joħduha ma' Stifnu. Imma ma kellhomx ħila jeqfulu għall-erf u għall-ispirtu li bih kien jitkellem. Imbagħad xewxu xi nies biex jgħidu: Aħna smajneh jidaj b'Mosè u balla. Anqlu wkoll il-poplu u x-xjuħ u l-kittieba li ġew għal fuqu qabduh u ħaduh quddiem is-Sinedriju u ġibu xhieda folots biex jgħidu: Dan ir-raġel qatt ma jieqaf jitkellem kontra dan it-tempju mqaddes u kontra l-liġi. Smajnieh jgħid li dan Ġesu ta' Nażaret għad iħott dan it-tempju u jbiddel id-drawwiet li tana Mosè. Dawk kollha li kienu bil-qiegħda fis-Sinedriju samru għajnejhom fuqu u rawlu wiċċu qisu wiċċ ta' anġlu. Imbagħad il-qassis il-kbir qallu: Minnu dan? Stifnu wieġeb: Ħuti u missirijieti, isimgħuni. Dan hu Mosè li qal lill-uliet Iżrael: Alla għad iqajmilkom profeta bħali minn fost ħudkom. Dan hu li kien mal-ġemgħa fid-deżert, mal-anġlu li kien kellmu fuq il-muntanja Sinaj u ma' missirijietna u li rċieva kliem il-ħajja biex taħ lilna. Imma missirijietna ma rridux jisimgħu minnu, anzi warbuh. U b'qalbhom reġgħu daru lejn l-Eġittu, meta qalu lil Aron: Għamlilna qallat biex jimxu huma qudiemna, għax aħna ma nafux sar minnu dan Mosè li ħariġna mill-art tal-Eġittu. Dakinhar għamlu oġol u offrew sagrifiċċju lill-idolu u ferħu b'dak li kienu għamlu b'idejhom. Għalhekk Alla tbiegħed minnhom u rħielhom jaduraw lill-kwiekeb tas-sema: Ja nies ta' ras iebsa, intom għalaqtu qalbkom u saddejtu widnejkom u dejjem waqaftulu lill-Ispirtu Santu. Kif għamlu missirijietkom qegħdin tagħmlu intom ukoll. Lil min mill-profeti ma ppersegwitawx missirijietkom. Huma qatlu lil dawk li ħabbru minn qabel il-miġja ta' dak il-ġust li issa intom stess ittradejtuh u qtiltuh. Intom li rċivejtu l-liġi minn idejn l-anġli u ma ħaristuhiex. Meta semgħu dan, ħassew kliemu jinfdilhom qalbhom u bdew jażżu snienhom kontra tiegħu. Imma hu mimli bl-Ispirtu Santu u bajnejh fis-sema ra l-glorja ta' Alla u lil Ġesu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla u qal: Ara, qiegħed nara s-sema miftuħ u lil bin il-bniedem fil-lemin ta' Alla.
u huma nfexxew jgħidu kemm jifilħu u jsoddu widnejhom. Imbagħad intefgħu fuq il-koll f'daqqa, kaxkruh il-barra mill-belt u qabdu jħaġġruh. Ix-xhieda għedu ħwejjiġhom f'riġlejn żagħżugħ jismu Sawl. Lil Stefnu qabdu jħaġġruh huwa u jitlob u jgħid: Mulej Ġesu, ilqa' r-ruħ tiegħi. Imbagħad niżel arku bteħ u għajjad bleħen għoli: Mulej, toddulhomx dan id-dnub. U kif qal hekk, miet.